Il-Gvern Laburista għata qalbu li l-pakket li jmiss ta' fondi mill-Unjoni Ewropea jkun aħjar u mhux qar mill-pakket li nexxielu jikseb għal pajjiżna l-Gvern Nazzjonalista fis-sena 2013. F'intervista segretarju parlamentari Aaron Farrugia ddikjara li jaf diġà li se jkun hemm pakkett li mhux se jkun tajjeb daqs il-pakkett li kien inġieb lejn pajjiżna fl-2013. Aaron Farrugia qal li meta jmur fuq programmi tax-xandir il-mistoqsija li dejjem issirlu jekk hu se jġib l-istess pakkett finanzjarju li rnexxielu jġib il-Prim Ministru Laurence Gonzi. Skont il-pjanijiet tal-Kummissjoni Ewropea, Malta se tirċievi madwar 673 miljun euro fondi ta' koezzjoni, jiġifieri finanzjament dirett ewlieni li Malta tirċievi għal perjodu bejn l-2021 u l-2027. Madankollu ċifra proposta x'aktar xkun eqreb għal 597 miljun euro. It-tnaqqis ta' 179 miljun euro jkun ifisser tnaqqis ta' madwar 24% fil-finanzjament għal pajjiżna. Intant, daru mal-ħajt għal dawn il-mistoqsijiet, Farrugia ġustifika billi qal li mhux Malta biss se jkollha it-tnaqqis fil-fondi.